L-MUT ħabbret strajk ta' jumej fil-Junior College minħabba li baqa' ma ntlaħaq ebda ftehim dwar il-kuntratt kollettiv għal-lecturers f'din l-istituzzjoni edukattiva. Dan il-ftehim kollettiv skada f'Diċembru ta' 3 snin ilu bil-Gvern qed jibqa' jinjora t-talba tagħhom biex jikkonkludu negozjati sabiex jidħol fis-seħħ ftehim ġdid. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, l-MUT qalet li l-awtoritajiet qed iġibu skuża bl-instabbilta fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, mod speċjali fid-dawl tat-tibdil ta' 4 ministri. Dan sabiex jevitaw li jkun hemm xi forma ta' ftehim fuq il-pagi u l-kundizzjonijiet ta' dawn il-lecturers. In-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern qed titqies bħala nuqqas ta' stima li l-awtoritajiet għandhom lejn il-letturi li jagħtu servizz fil-Junior College, sitwazzjoni li issa ilha għaddejja minn Awwissu l-għadda. L-istrajk li beda b'satejn it-tnejn u jkompli matul il-ġurnata kollha ta' tlieta qed jiġi wara 6 ijiem ta' direttivi lill-letturi tal-Junior College. Bl-MUT tisħaq li se tkun qed tkompli għaddejja b'azzjonijiet oħra hekk kif il-Gvern ikompli jinjora t-talba d-diskussjoni u jibqa' jkaxkar saqaj. Fil-fatt, il-Union insistiet li jekk l-azzjonijiet fis-seħħ mhux se jagħtu l-frott meħtieġ, l-MUT lesta li tkompli għaddejja b'azzjonijiet oħra f'waqthom konsultazzjoni mal-membri tagħha.